Skur li l-kol kemm aħna llum inġibu quddiem għajnejna niftakru fil-persuni Jeżis tagħna. U ħafna minna forsi għalhekk qegħdin hawn biex nitolbu għalihom biex b'xi mod nippruvaw nuru l-imħabba tagħna permezz tal-Ewkaristija, permezz tal-Qudiesa. U nagħmlu sew, din hi xi ħaġa tassew sabiħa, kieku nirriflettu ftit fuq il-Vanġelu tal-lum. Ġesu fil-mument tas-sakrifiċċju tal-ogħla għotja tiegħu fuq is-salib, waqt li qed imut, waqt li qed jagħti ħajtu, propju dak il-ħin Ġesu jifdi, Ġesu jisalva lil dak il-ħallien, lil dak il-malfattur, lil dak ir-raġel ħażin li kien ma' ġenbu. U jgħidlu illum tkun miegħi il-ġenna, illum tkun miegħi il-ġenna. Il-qawwa tas-sagrifiċċju tal-Kalvarju illi salva lil bniedem anki jekk midneb. Il-qawwa tas-sagrifiċċju tas-salib propju fil-mument illi fih Ġesu qiegħed imut qiegħed jagħti ħajtu, allura fil-mument li aħna niċċelebraw l-Ewkaristija, għax aħna fl-Ewkaristija f'kull qudiesa niċċelebraw id-tbatija u l-mewt ta' Ġesu propju f'dak il-ħin isir qatt issir azzjoni ta' salvazzjoni. Għax dak l-att illi sar darba 2000 sena ilu fuq il-Kalvarju iseħħ illum issa din id-darba mhux iktar għal ħallil it-tajjeb jew għal ħallil il-ħażin imma lija għalik għal kull wieħed u kull waħda minna. Allura nagħmlu sew li aħna niċċelebraw l-Ewkaristija b'suffraġġju tal-irwieħ tagħna, b'suffraġġju ta' niesna li għaddew minn din il-ħajja l-oħra. Aħna nagħtu l-quddies, ngħidu nagħtu l-quddies, noffru l-quddies, is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal dawk li għaddew qabilna. U forsi hemm id-drawwa wkoll li dawk li għaddu minn din il-ħajja l-oħra huma stess iħallu miktub fit-testament tagħhom ix-xewqa li jkun hemm il-quddies, tiġi ċċelebrata l-quddiesa. Minn barra l-aspett tal-flus, l-aspett ekonomiku u x'hekk, illi b'xi mod isostni lis-saċerdoti fil-ħajja tagħhom għax anki huma anki aħna rridu niklu b'xi mod. Però minn barra dal-aspett ekonomiku, il-quddiesa m'għandha l-ebda valur. Il-quddiesa ma nistgħux nikkwantifikawha fi flows. Allura tgħidu minn għalfejn titolbu daqshekk jew daqshekk għall-quddiesa. Għax aħna nies limitati, rridu nkunu prattiċi. Ma nistgħux inkunu fi sħab, ma nistgħux ngħidu kif trejt, kemm trejt, le, imma rridu nagħtu direzzjoni, indikazzjoni. Però hija indikazzjoni, hija direzzjoni, mhux prezz. Il-quddiesa m'għandix prezz. Irriflettu ftit, aħna kultant ngħixu nagħmlu esperjenzi u ma nirrealizzawx inkunu qegħdin nagħmlu. Bħalissa qegħdin fil-Knisja aħna niċċelebraw l-Ewkaristija. Kieku jkollna niġu konxi minn dak li qegħdin nagħmlu bħalissa nindunaw illi fir-ras tal-Knisja hemm Ġesu msallab. Ġesu fl-Ewkaristija, Ġesu preżenti fil-kelma u fil-ħobs u fl-inbit. Ġesu li huwa r-ras ta' dan il-ġisem il-Knisja. Imbagħad hemm il-membri ta' din il-Knisja. Hemm il-membri, min huma l-membri? Il-membri huma aħna. Li qegħdin hawn nisemgħu il-quddiesa, il-membri tal-ġisem ta' Ġesu. Ġesu illum ma jistax ikun waħdu ras biss, il-kelma u l-Ewkaristija, il-kurċifiss biss, le. Imma għandu bżonn il-membri li huma aħna. Imma mhux biss aħna hawnhekk li qegħdin fil-bankijiet bil-qiegħda. Imma hemm membri oħra li aħna m'aħniex narawhom, huma preżenti. Hemm dawk li huma mpetrejn mas-saqaf tal-Knisja. Hemm il-qaddisejn, dawk li diġà daħlu fil-glorja. Dawk li bħal ħalliel ta' fuq il-lemejn Ġesu għalilhom illum tkun miegħi fil-ġenna u li l-Knisja għarfithom bħala li diġà qegħdin igawdu fil-glorja tas-sema. Imma minn barra l-Knisja illi rebħet, minn barra n-nies li diġà għaddew għall-glorja hemm nies oħrajn li nafuhom jew li ma nafuhomx. Hemm nies oħrajn li għaddew minn din il-ħajja l-oħra imma qegħdin fi stat ta' purifikazzjoni. Ara kemm kienu intelligenti il-missirijiet tal-Knisja fil-bidunet kif iffurmaw, kif bnew il-knejjes tagħna. Il-parti ta' fuq tfakkarna fis-sema. Il-parti ta' taħtna tfakkarna li rridu mmutu. Hemm knisja oħra taħtna, hemm nies oħrajn taħtna,
Hemm membri oħrajn taħtna li huma wkoll parti mill-ġisem ta' Kristu. Uħud minnhom diġà għaddew għall-glorja, għaddew għall-ferħ ta' dejjem, imma oħrajn għadhom f'dan l-istat ta' purifikazzjoni. Tgħidu li xi fisser dan l-istat ta' purifikazzjoni? Aħna ngħidulu l-purgatorju li mhux post, imma stat. Stat mhux post għaliex? Għax fl-eternità, fil-ħajja li ġejja, la hemm żmien mhux hekk u lanqas spazju. Allura ma nistgħux ngħidulu post, imma rridu ngħidulu stat. X'inhu dan l-istat? U l-kontinwità, l-kontinwazzjoni tal-istat li qegħdin fiha aħna. Aħna f'liema stat qegħdin? Aħna rridulu fi stat ta' konverżjoni kontinwa. Aħna rridu nikkonvertu kontinwament biex imbagħad niltaqgħu mal-mulej tagħna u miegħu insiru ġisem wieħed tas-sew, dawl fid-dawl, ħajja fil-ħajja, imħabba f'imħabba. Imma sakemm naslu hemm bżonn tal-mixja tagħna, aħna li aħna l-Knisja pellegrina, il-Knisja li mixja. Mela hemm il-Knisja li waslet, hemm il-Knisja li mixja li aħna, u hemm il-Knisja li qiegħda fi stat ta' purifikazzjoni. U għalhekk immorru nżuru l-oqbra aħna ta' dawk li għaddew qabilna. Iwa bħala ġesta mħabba aħna mhux biss għandna dritt inħobbuhom, imma għandna d-dmejr inkomplu nħobbuhom. Għalli ma raġuni. Għax dawk għadhom ħajjejn, dawk għadhom ħajjejn. Veru m'għandhomx bżonn l-imħabba tagħna, imma aħna għandna bżonn li nħobbuhom għall konverżjoni tagħna. Għandna bżonn aħna nikkonvertu, għandna bżonn nipperfezzjonaw, nippurifikaw l-imħabba tagħna lejhom. X'jiġri? Kemm jiġrilna? Illi ħafna drabi persuna titlaq forsi mingħajr ma milt konklużjoni magħha, forsi mingħajr ma għalaqt magħha, u tħoss is-sens taħtija, u titbxi mod pattieħ wara l-mewt, titbxi mod turi l-imħabba tiegħek lejn dik il-persuna jew lejn l-oħra wara l-mewt, u nsibu modi anki li tmur iżżurhom, anki li tagħmlilhom il-wart, anki li tagħmlilhom ix-xema, anki li tagħmlilhom il-quddiesa, huwa mod ta' kif aħna nippurifikaw, nipperfezzjonaw l-imħabba tagħna lejn dawk li għaddew qabilna. U l-istess it-talb għall-irwieħ tal-mejtin tagħna. L-istess it-talb jaqadna verament magħhom. It-talb huwa mod ta' kif aħna inħobbu lill-irwieħ li għaddew qabilna. U għandna d-dmejr aħna li nibqgħu nħobbuhom għaliex? Għax dawn għadhom ħajjejn, dawn għadhom preżenti, dawn għadhom reali, dawn għadhom jirċievu u jagħtu l-imħabba, jirċevuha minn għandna u jagħtuha lilna din l-imħabba. Ejjew nitolbu lill-mulej biex ma nitilfgħux dawn il-perspettivi sbieħ tal-fidi tagħna. Ma nħallowx il-materjaliżmu jalaqna u jagħtina biss li nirraġunaw b'moħħna. Ejjew nitolbu lill-mulej għax imbagħad xiġri jekk nitilfu l-perspettiva tal-fidi naqgħu fis-superstizzjoni. Faċli ħafna. Nitilfu l-perspettiva tal-fidi, kif jitlobna Ġesu, kif jallimna l-Vanġelu u nibdew nemmnu l-ħmerijiet. Nibdew nemmnu l-ħmerijiet. Tibda tibża mill-qattusa li tgħaddi, tibda tibża tgħaddi minn taħt sellum, tibda tibża x-xerret dik u tibda tibża tgħaddi bl-oħra, tiftaħ l-umbrella law u l-kummidji l-oħra kollha li aħna nemmnu fihom. Is-superstizzjonijiet l-oħra kollha li aħna nemmnu fihom. Għalli ma raġuni għax nitilfu l-fidi fil-Vanġelu, nitilfu l-fidi f'Ġesu. Ew nitolbu lill-mulej biex nemmnu tassew li l-Ewkaristija li niċċelebraw taqqat lil taw taħt ma temm fuq, taqqat lilna magħhom il-koll, taqqadna f'Ġesu li huwa r-ras u l-għajn tal-ħajja, mhux biss tagħna, imma tagħhom ukoll ta' dawk li għaddew qabilna. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem.